Il-ħadd it-tajjeb. Illum 24 ta' Lulju, 17 il-ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna, illum il-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja tal-Arċisqof. Hekk kif qed infakru l-festa ta' San Kalċidonju li l-fdalijiet tiegħu jinsabu f'din il-kappella li minna ta' kuljum inwaslulkom il-quddiesa tal-jum. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Kif smajtu qegħdin inxandru u nwasslu din il-quddiesa u niċċelebrawha wkoll. Nirringrazzjaw il daw kollha li ġew personalment dan il-ħadd, propju minn din il-kappella minn fejn il-poplu Malti f'dawn l-aħħar sentejn dara isegwi l-quddiesa fuq it-television, fuq TVM. U hija l-opportunità li wkoll li nirringrazzja ħafna lil TVM ta' dan is-servizz li qed jagħti lill-poplu tagħna u li se jkompli jagħti għal ġid tal-familji tagħna ta' kull wieħed u waħda minnha. Imma jiena nistedinkom u qed nieħu pjaċir li llum minn din il-kappella m'hawnx biss il-kru li jmexxi Father Stefan Banonna, nirringrazzjah, m'hawnx biss ukoll Jacob bl-arpa tiegħu u bil-majestrija tiegħu, imma hawn ukoll il-komunità. Naħseb qed tisimgħu tarbija tibki wkoll, mhux is-soltu jkollna din live, imma ara ma jfettilkomx tiddejqu. Jiena il-pritka se tkun iqsar jekk ġifieri tgħidlu mela nġibu tarbija dejjem kull meta jitkellem l-isqof ħaj ma jdumx. Kif smajtu għażilna li niċċelebraw il-quddiesa tal-ħadd, is-soltu nkunu f'xi parroċċa differenti. Għax illum qegħdin nagħmlu l-festa ta' San Kalċidonju. San Kalċidonju huwa isem mogħti lil martri tal-ewwel sekli li kien midfun fiċ-ċimiterju jew il-katakombi ta' San Kallistu ġewwa Ruma, u l-Papa Benedittu 14 fis-seklu 18 lejn is-1740 qed nitkellmu li l-Grammastru ta' dak iż-żmien taħ il-korp ta' dan il-martri, imsejjaħ Kalċedonju. Il-martri mhux bil-fors konna nkunu nafu x'isimhom. Ħafna parroċċi għandna l-korp sant jgħidulu, xi fdalijiet ta' martri li ġew minn Ruma u jew kienu jingħataw isem Valentino, Benedetto, Mansueta. Skont jekk ikunx irġiel jew nisa sewwa, almenu hemmhekk konna nippruvaw nażekkaw għal ħaġa. U dan Kalċedonju wieħed minn dawn il-martri. Għandna propju l-autentika tal-Papa stess li jagħti allura ċertifikat lil Grammastru li dan huwa korp ta' martri autentiku u li qed jingħata lil Malta bħala sinjal anke tal-għaqda tal-Knisja f'Malta mal-Knisja ta' Ruma. Aħna fl-istorja tagħna m'għandniex martri, ġifieri n-nies li mietu għal Ġesu, għandna nies li huma martri tal-paċenzja. Għax dak martirju twil, il-martri qatawlhom rashom u daqshekk spiċċa kollox, imma l-martirju tal-paċenzja idum iżjed u minn dawk jiena perswas li f'pajjiżna għandna ħafna. Min ma m'għandux jieħu paċenzja fil-ħajja. Aħna llum nisemgħu l-Ġesu jgħallimna tagħlim importanti fuq it-talb. U għalhekk nistidinkom fil-bidu ta' din quddiesa li hija talba li Trinità Qaddisa nitolbu maħfra l-Alla. Bit-talba li għallimna San George Preka, jumejn oħra niċċelebraw propju is-60 anniversarju
mill-mewt ta' San George Preka fis-26 ta' Lulju. U x'għallimna ngħidu, grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missi li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddija tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħalli u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej qal l-għajta ta' Sodoma u Gomorra itassew qawwija u t-toqol ta' dnubhom u kbir. U issa se ninżel u nara jekk għamlux għal kollox skont l-għajta tagħhom li waslet għandi. Jekk le, inkun naf. Dawk l-irġiel kisru minn hemm u rħewla lejn Sodoma, imma l-mulej baqa' wieqaf quddiem Abram. Abram resaq lejn il-mulej u staqsih, u int se teqret it-tajjeb mal-ħażin? U jekk hemm 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jaqgħu lil dawn se teqridhom u ma taħfirx lil pajjiż minħabba l-50 ġust li hemm f'nofsa? Ma jkun qatt li inti tagħmel ħaġa bħal din li toqtol il-bniedem il-ġust mal-ħażin u l-ġust u l-ħażin imisshom l-istess xorti? Ma jkun qatt minnek li mħallef tal-art kollha li ma tagħmilx il-ġustizzja? U l-mulej wieġeb, jekk jien insib 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jien naħfirha lil post minħabba fihom. Wieġeb Abram u qal, arani, jien issugrajt nitkellem mal-mulej għalkemm jien trapp u rmiet. U jekk hemm nieqsa 50 għal 50 ġust, minħabba 45 se teqret il-belt kollha u jiġbu l-mulej ma neqridix jekk insib fiha 45. Imma Abram kompla jitkellem miegħu u jgħidlu u jekk issib hemmhekk 40 u jiġbu ma nagħmilx dan minħabba l-40. Qal Abram, la tadabx sidi jekk nerġa' nitkellem u jekk jinstabu 30. U wieġeb, ma nagħmilx dan jekk insib hemmhekk 30. U reġa' qallu, ara kif se nissogra nkellem lil sidi u jekk jinsabu hemm 20. U l-mulej wieġeb, ma neqridix minħabba l-20. U wieġeb, la tadabx sidi jekk nerġa' nitkellem għal darb'oħra biss u jekk jinsabu hemm 10. U qallu ma neqridix minħabba l-10. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Inrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha, għaliex int smajt kliem fommi, quddiem l-Allat irrid nannilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattart lil qawwa f'ruħi. Flimkien,
Meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Kbir il-mulej imma jieħu ħsieb iż-żgħar u għalkemm filgħoli jaraf mill-bogħod. Jekk insib ruħi fil-għali, int tħares li ħajti, terfa' jdejk kontra l-edewwa tiegħi. Flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Il-lemenija tiegħek issalvani mill-qilla tagħhom. Il-mulej iżomm kelmtu miegħi. Fit-tiba tiegħek mulej tibqa' l dejjem, la titlaqx emili dejk. Flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, intom intfittu ma' Kristu bil-mamudija u rxuxtajtu miegħu permezz tal-fidi tagħkom fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom u għax kellkom iċ-ċirkonċiżjoni f'ġisimkom, immissa Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu. Ħafrilna id-dnubiet kollha. Ħassar il-kont tad-dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina. Neħħih min-nofs u samru mas-salib. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajl l-Alla. Intom irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minkom ulied adottivi u li bih nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu mulej, għallimna nitolbu bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U qalilhom meta titolbu għajdu Missier, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ħobżna ta' kuljum għatina kuljum u għafrinna dnubietna, għax aħna wkoll naħfru lil kull min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Qalilhom ukoll wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġi f'nofs tal-lejl u jgħidlu ħabib islifni 3 ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih. U ieħor jwieġbu minn ġewwa u jgħidlu iddejjaqniex issa l-bib magħluq u wliedi qegħdin fis-sodda miegħi ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqumu jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba l-wiċċ sfiq tiegħu. U jiena ngħidilkom itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax min jitlob jaqla, min ifittex isib, min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta, minflok ħuta jagħtih serb. Inkella jekk jitolbu bajda jagħtih skorpjun. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil-uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewwiet jagħti spirtu qaddis lil dawk li jitolbulu. Il-kelma tal-mulej. It-tifil lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu miedna. Ftit punti ħfief
ispirati minn dan il-Vanġelu li huwa profond ħafna, għandu ħafna talim u naħseb importanti ħafna wkoll għalina u għall-ħajja tagħna spiritwali, l-ħajja tagħna nisranija. L-ewwel Ġesu jibda mill-eżempju se jgħallimna fuq it-talb. Imma l-Vanġelu ta' San Luqa ħafna drabi u anke fil-bidu ta' din is-silta jgħidilna li Ġesu kien isib il-ħin biex jitlob. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Id-dixxipli jindunaw x'qiegħed jagħmel li mgħallem miġbur f'intimità mal-missier u jitħajru. Kif spiċċa mit-talb wieħed mid-dixxipli tiegħu qalulu Mgħallem, għallimna nitolbu. Dan huwa t-tieni punt li nixtieq nagħmel mela l-ewwel l-eżempju ta' Ġesu. Jekk hemm xi ħadd minnkom inkwetat għax uliedu mhumiex qed jitolbu, nistaqsih imma lilek jarawk titlob? Mistoqsija. It-tieni punt huwa aħna għandna bżonn nitgħallmu nitolbu. Għallimna nitolbu. Mhux kwistjoni li titgħallem mislima u qaddisa bl-amment biss, dak importanti nħajjar lin-nanniet tal-waqt il-festa ta' Sant'Anna u San Ġwakin, in-nanniet ta' Ġesu, jgħallmu lin-neputijiet it-talb li huma l-alfabet tal-fidi tagħna. Kultant niltaqa' ma' xi tfal ngħidulhom ejjew irroddu s-salib. Ma jkunx jaf se jaqbad jagħmel dak li jkun is-sinjal tas-salib. Nitgħallmu minn kmieni nagħllmu lil uliedna l-alfabet tat-talb. Imma għaliex imbagħad dak jgħinna, ma speċjali meta tkun fil-Mart, ma jkollokx moħħ timmedita ħafna. Jiena inħossa tgħinni ħafna it-talba tar-Rużarju. Il-Madonna fid-deriet tagħha dejjem stednitna nitolbu talba tar-Rużarju għax hija magħmula minn talb sempliċi imma jfakkarna wkoll fil-ħajja ta' Ġesu u ta' Marija. U dak jgħinuna meta tkun għajjien ma tistax taħseb timmedita u inti r-Rużarju stess imexxik f'dak it-talb. Imma t-talb fondamentalment huwa dialogu titkellem ma' persuna oħra. Allura dan huwa li żjed importanti fit-talb li nifhmu u li qed jipprova jgħallimna Ġesu. Inti qed titkellem ma' Alla li huwa missier. Għallilhom meta titolbu għajdu hekk missier dik il-kelma missier. Hekk tispiċċa wkoll is-silta li smajna fuq it-talb illum jgħidilna intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba. Kemm aktar il-missier mismewwiet jagħti spiritu qaddis lil dawk li jitolbulu. Mela jiena meta nitlob mhux qed nitkellem mal-imħallef biex inaqqas li naqra mill-pena jew jaħfir li dnubieti biss, qed nitkellem mal-missier, ma' missieri. U missieri jagħtini dak li hu ta' ġid. Aħna drabi aħna ngergru għax lill-Alla nitolbu xi ħaġa u ma jagħtilniex. Ejjew niftakru fl-imħabba tagħhom il-ġenituri tagħna. Kemm il-darba għax iħobbuna għalulna le. Għalulna le. Dik le toħodix għax tagħmillek mimmi, tagħmillek il-ħsara. Allura x'l-omm u l-missier jgħiduli le kattivi mhux qed iħobbuni. U aħna m'għandniex sens nifhmu li meta Alla donnu jittarrax għalina għaliex hemm ġid ikbar jistennina li jew ħsara li jixtieq jevitalna. Sa dan huwa diffiċli ħafna dal-kliem meta jidħol il-Mart u jitlu l-inġustizzji fid-dinja u l-faqar, tgħidli daqskemm ili nitlob biex nirbaħ il-lotterija sinjur. Dejjem ħadd ieħor jirbaħha. U dan ma tkunx waħdek inta xi jkun hemm eluf jgħidu l-istess. Imma
irridu nifmu koll li t-talb mhuwiex qed tafas xi buttuna tal-magic u jiġi dak li trid. Hawn min jagħmel patt mal-ħażin ma' dak tal-qrun u minn għalih jakkwista li jixtieq imma dak ikun ħobs ivvelenat. Ħobs ivvelenat. Ħobs ivvelenat. Għaliex ix-xitan hekk iqarraq billi jagħtik dak li trid imma jkun velenu. Alla ma jaħdimx hekk għax Alla huwa missier. Mela aħna nitolbu għax għalinna biex ninsistu miegħu, għalinna meta titlob taqla, meta tħabbat jiftħulek, meta tfittex issib, imminti qed titlob lil missier. Meta inti tirrabja mal-mulej, għandek dritt tirrabja miegħu, ta' fit-talb aħna nkellmu il-mulej b'libertà kbira. B'libertà kbira. U allura aħna nkellmuh tajjeb ingergru ftit miegħu, il-Papa Franġisku jħobb jirrepetiha di, tiddejjaqx tgerger mal-mulej, mhux sejħu għalih, xorta se jagħmel li jrid ta' għall-ġittana. Għall-ġittana. U Ġesu ma kienx jitlob, ma talabx fl-ort tal-Ġetsemani, għallu jekk tista' ħalli jgħaddi minni dal-kalċi, ma ngħaddix minn l-umiljazzjoni kollha. Imma mhux li rrid jien, li trid int. Ara Ġesu jgħallimna bit-talb tiegħu. Il-Madonna ma talbitx biex lil-bina jeħilsu minn dak it-turufnament, minn dik it-tbatija, ma xtaqitx li ħallihula ħaj iżjed minn 33 sena, imma il-qalb tagħha kienet ukoll marbuta mar-rieda ta' Alla. Ara l-ġid li sar bl-ubbidjenza ta' Ġesu Marija fit-talb. Ma ħadux dak li xtaqu ta' bnedmin li huma, imma il-missier permezz tagħhom wassalna għal-fidwa li aħna qegħdin niċċelebraw f'din il-quddiesa. Jiena wkoll nitlob ħafna skont l-intenzjoni tagħkom. Intom forsi l-ħaġa ma tantx insemmi, imma l-isqof u anke l-kappillan kull nhar ta' Ħadd il-quddiesa ma joffrix skont l-intenzjoni tiegħu jew jagħtilek xi ħadd l-intenzjoni bħalma nagħmlu matul il-ġimgħa. Imma l-ħadd l-isqof u l-kappillan joffri l-quddiesa għal poplu tiegħu. Il-kappillan għal membri tal-parroċċa kollha kemm huma kbar u żgħar. U l-isqof il-quddiesa tal-ħadd joffriha skont l-intenzjonijiet tal-poplu kollu. Kunu għafu dan. Li aħna il-jum tal-ħadd il-quddiesa li niċċelebraw nofru għal poplu tagħna. Għax aħna it-talb ta' wieħed jgħin imma ta' kulħadd għal xulxin għandu qawwa kbira. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet
u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew fl-ispirtu tat-tagħlim ta' Ġesu inħabtu fuq il-qalb ta' Alla bil-bżonnijiet u l-ħtiġijiet tagħna, imma fuq kollox nitolbu dik il-ħaġa li l-missier kif qalilna Ġesu qatt ma jirrifjuta l-ispirtu qaddis tiegħu, l-ispirtu tal-maħfra, l-ispirtu tal-paċi, tar-ressenjazzjoni, tat-talb u tat-tjubija. Kulħadd jitlob skont l-intenzjonijiet tal-qalb tiegħu. Bl-interċessjoni tal-martri tiegħek San Kalċidonju, nitolbuk mulej tatina kuraġġ fil-martirju tal-paċenzja li għalih issejħilna kuljum bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa. U bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema jaqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismutu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wetaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fi mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Martri San Kalċidonju u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel din id-don li hu tawunna bimħabba bla qis ikun jiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Insellem lil kull min qiegħed iżur lil kurja tal-Arċisqof Casa Mandresa llum huwa weekend ta' Open Day bdejna l-bieraħ inkomplu dalgħodu u anke wara nofsinhar il-lejla. U kull min qiegħed isegwina fuq TVM nistiednu avolja naqra sħana jagħti titwila lil dan il-post meravigliuż u anke jsir jaf iżjed dwar il-ħidma tal-Knisja f'Malta. Nirringrazzja ħafna wkoll lil min diġà qiegħed hawn u nawguralkom li jkollkom żjara pjaċevoli f'dan il-post sabiħ ħafna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Naslu fit-tmiem din il-quddiesa tal-lum il-ħadd mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana. Hekk kif bejn il-bira u llum il-pubbliku huwa mistieden iżur il-bini tal-Kurja, jara x-xogħol ta' restawr li sar, jiltaqa' mal-isqfijiet, jattendi għall-quddiesa, jipparteċipa f'taħdidiet informattivi u anke jara bajnejh il-ħidma pastorali li ssir mill-Knisja f'Malta. Illum il-Kurja se tkun miftuħa san-nofsija b'quddiesa fil-11 ta' filgħodu mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi u l-lejla se tiftaħ mill-5 ta' filgħaxija sa 8:30 b'quddiesa oħra fis-6:30 ta' filgħaxija. Għal aktar tarif inħeġġukom iżżuru l-website knisja.mt jew il-paġina fuq Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Grazzi ħafna u nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.